Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Uti jewna l-fuħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri Quddiesa u nitolbu għal daw kollha li mietu fil-gwerer biex jiddefendu l-pajjiżna u fil-qadi ta' dmirijiet tagħhom. Nistqal Alla li jista' kollox u lilkom uti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallej dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqadsa Marja dejjem Verġni, lill-Anġu l-Qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. U Alla tal-eżerċti kull ma hu l-aħjar ġej kollu minnek. Nissel fi qlubna l-imħabba lejn nismek. U għatina li bit-taħriġ reliġjuż tagħna tmexxi l-qudiem dak li hu tajjeb fina u tħarisulna bit-tħabbrik tagħna bla qiegħda. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tas-Slatin. F'dak iż-żmien il-profeta Elija qam u rħela lejn Sarefta. Kif wasal ħdejn il-bib il-belt, kien hemm waħda qarmla tiġbor il-ħatab. Elija sejħilha u qalilha: jekk jogħġbok ġibli f'bieqja bela ilma x'nixrob. Iju sejra, Elija reġa' sejħilha u qalilha: ġibli wkoll jekk jogħġbok kisra ħobż f'idejk. Hija weġbitu: daqskemm hu ħaj il-mulej Alla tiegħek m'għandi xejn maħbus, qabda tqiegħ f'ġarra u ftit żejt fil-kus kull ma baqali. Ara, qiegħed niġbor biex tinħatab. Issa neħħi xi ħaġa għalija u għal-ibni, u mbagħad nikluha u mmutu. Elija wieġeb: la tibżax, mur u għamel kif għedtlek, imma qabel għamel ftira żgħira għalija u ġibieli, u mbagħad għamel għalik u għal-ibnek. Għax din il-kelma tal-mulej Alla ta' Iżrael: il-ġarra ta' tqiegħ ma tintemm qatt u l-kus taż-żejt ma jitbattalx, sa dakinhar il-mulej jibgħat ix-xita fil-pajjiż. U dik marret u għamlet kif qalilha Elija. Damu jieklu għal żmien, u dara kollu. U l-ġarra ta' tqiegħ ma ntemmitx, il-kus taż-żejt ma tbattalx, kif kien qal il-mulej permezz ta' Elija. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej jagħmel ħaq lill-maħqurin u jagħti l-ħobż lill-imġewħin. Il-mulej jeħles lill-imjasrin. Il-mulej jiftaħ għajnejn l-omja. Il-mulej jerfa lill-imlirwijin. Il-mulej jħobb lill-ġusti. Il-mulej ħares lill-barranin. Il-mulej jżomm lill-iltma u lill-armla, imma lill-ħżiena jħarbtilhom triqathom. Il-mulej is-saltan għal dejjem. Alla tiegħek Sion minn nisel għal nisel. It-tieni qari, Kristu offra lilu nnifsu darba biss. Qari mill-littra lill-lut. Kristu ma daħalx f'santwarju
mamul blidejn li hu biss ġbija tas-sentwarju veru, imma daħal fis-sema stess biex issa jidher għalina quddiem Alla. U daħal hemm mhux biex minn żmien għal żmien joffri lil nnifsu bħala qassis il-kbir, jidħol kull sena fis-santwarju biex joffri demm ħaddieħor, li kieku kien hekk kien ikollu ibati ħafna drabi sa mill-ħolqien tad-dinja. Iżda issa der darba għal dejjem, meta waslet il-milja ta' żminijiet biex ineħħi d-dnub bis-sagrifiċċju tiegħu innifsu. U kif hu miktub għal bnedmin li għandhom imutu darba biss u wara dan isir il-ġudizzju. Hekk ukoll Kristu wara li joffra lil nnifsu darba biss biex jitabba bid-dnubiet tal-kotra għad jerġa' jidher darba oħra mhux biex ineħħi d-dnubiet imma biex isalva lil dawk kollha li qegħdin jistennewh bil-ħerqa. Il-kelma tal-mulej. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna tas-smewiet. Il-mulej ma'kom u Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu kien qiegħed jgħallem fit-tempju u jgħid: Iftħu għajnejkom il-kittiba li jħobbu jduru mat-toroq bil-bisi twal, jixtiequ min isellmilhom fil-pjazzezz u fis-sinagogi joqogħdu fis-siġijiet ta' quddiem u fil-postijiet ewlenin fil-pranzijiet. Iberqbu ġid ir-romol u mbagħad tal-wiċċ in-nies idummu ħafna jitolbu. Dawn jieħdu kundanna aktar jibsa. Ġesu kien qiegħed bis-swit it-teżor, iħares u jara xi flus jitfgħu n-nies fit-teżor. Bosta għonja bdew jitfgħu ħafna. Resqet waħda armla fqira u tefed biċtejn żgħar, jiġifieri xi 2 ċenteżmi. U sejjaħ lid-dixxipli tiegħu u qalilhom: Tassew ngħidilkom li din l-armla fqira tefet iktar minn dawk kollha li tefgħu fit-teżor. Għax dawk kollha tefgħu miż-żejjed tagħhom, imma hi fil-faqar tagħha tefet kull ma kellha, dak kollu li kellha biex tgħix. In his teaching, Jesus said, Beware of the scribes who like to walk about in long robes, to be greeted obsequiously in the market squares, to take the front seats in the synagogues and the places of honor at banquets. These are the men who swallow the property of widows while making a show of lengthy prayers. The more severe will be the sentence they receive. He sat down opposite the treasury and watched the people putting money into the treasury, and many of the rich put in a great deal. A poor widow came and put in 2 small coins, the equivalent of a penny.
Then he called his disciples and said to them, I tell you solemnly, this poor widow has put more in than all who have contributed to the treasury, for they have all put in money they had over, but she, from the little she had, has put in everything she possessed, all she had to live in. Il-kelma tal-mulej. L-għonet nixtieq insellem l-ola awtoritajiet tal-pajjiż lilek Eċċellenza Sur Preka, Onorevoli Prim Ministru, il-President tal-Kamra tar-Rappreżentanti l-Kap tal-Oppożizzjoni, Ministri tar-Repubblika, membri parlamentari, il-membri tal-Bank tal-Ġudikatura u tal-Maġistratura, Presidenti Emerici, I would like to greet the members of the Diplomatic Corps, imma b'mod speċjali tislima lil forzi armati, il-membri tal-Korp tal-Pulizija. Għax inħoss illum irridu nsellmu b'mod speċjali fjum it-Tifkira mhux biss il-memorja ta' min ħalla ħajtu biex jiddefendi l-pajjiżna jew f'missjonijiet ta' solidarjetà madwar id-dinja, imma nsellmu wkoll tip ta' sagrifiċċju verament partikolari. Jekk aħna nħarsu lejn iż-żewġ mumenti tal-Vanġelu tal-lum, nistgħu ngħidu li Ġesu f'żewġ mumenti jagħtina lezzjoni kbira fuq is-sinifikat veru tas-servizz fis-soċjetà. L-ewwel jikkundanna lil klerikaliżmu li jibqa' tentazzjoni kbira anke fil-Knisja li jfittex il-privileġġi, ifittex l-osanna tan-nies, imbagħad iberbaq il-ġid tar-Romol jgħid u jagħti kollox b'ħafna talb. Dawn jieħdu kundanna aktar jibsa. L-ewwel parti tal-Vanġelu tal-lum hija ċensura qawwija ta' Ġesu għal kleru li jinqeda bil-missjoni tiegħu għal privileġġ personali u biex ixaħħam il-but tiegħu. U aħna nisemgħu il-kelma ta' Ġesu ma nistgħux naħsbu f'ħadd ieħor u ma nitolbux maħfra tad-dnubiet tagħna, aħna l-kleru. Il-kelma ta' Alla qabel kulħadd illum iċċanfar lilna. Nitolbu l-mulej jagħtina l-erf u l-għaqal u l-umiltà li dak li ngħidu niċċelebraw fit-talb u fil-ħajja tal-Knisja ikun ta' veru u ma jkunx aġenda moħbija maskra li tagħti il-kilba għal ġid u għal prestiġju. Imma l-kelma ta' Ġesu tott ukoll għal kull min jidħol għas-servizz tas-soċjetà. Anke min jidħol għas-servizz tas-soċjetà għandu t-tentazzjoni li moħħu jisker bil-kilba għal poter u għal ġid. Il-mulej isaffi l-intenzjoni ta' kull min jidħol għal politika u għas-servizz tan-nazzjon
U anke llum nitolbu maħfra lil mulej ta' kemm il-darba nċedu qudiem it-tentazzjonijiet li hu jispjega tant tajjeb mingħajr ma jaħfirha lil ħadd. Imma llum nixtieq ukoll nikkummenta fuq l-armla li jsemmi fil-Vanġelu. Ġesu kellu soft spot tar-Romol meta iltaqa' ma' armla tar-Najm edha wara l-katavru ta' bina, waqqaf il-korteo u lil bina qajmu mill-mewt u reġa' tagħula ħaj. U llum jiltaqa' ma' armla li quddiem it-teżor tat-tempju titfa' l-unika muniti l-ftit żewġ muniti għajt li kellha. Seta' tiżżomm anke waħda, imma l-plural tal-muniti jindika wkoll jenfasizza li hi iddeċidiet tagħti bħalma jgħid il-mulej kull ma kellha biex tgħix. Jiena dejjem nagħmel din ir-riflessjoni li Ġesu kellu din is-soft spot f'qalbu għar-Romol għax il-mama tiegħu hekk kienet meta beda l-ħajja pubblika. Il-tradizzjoni kostanti tal-Knisja tgħid li Ġuseppi kien miet u Marija kienet waħedha Nażaret tiddependi ħafna mis-solidarjetà tal-extended family, tal-familja ikbar, dawk li fil-Vanġelu jissejħu ħutu li kienu il-familji ta' Ġuseppi u ta' Marija. Immu iddeċida jitlaqa l-ommu u ma setax ikompli jaħdem ta' mastru daxxa għax dik kienet issa l-missjoni ġdida tiegħu biex jgħixu huma tnejn. U f'din l-armla żgur kienet jara wkoll il-mama tiegħu Ġesu. Din l-armla li tat kollox. U aħna nsellmu lill-membri tal-Forzi Armati, lill-membri anke fil-korpi tal-Pulizija u daw ta' kollha tas-sikurezza li taw ħajjithom fil-qadi ta' dmirijietom. Naraw immedjatament id-distanza, id-distakk bejn dak li jsemmi Ġesu fil-bidu tal-Vanġelu min juża il-poter għal vantaġġi personali tiegħu u dawn l-uliet il-poplu li biex jaqdu lill-istat iħallu ħajjithom. Lill-istat ma jkunux tawh xi ħaġa miż-żejjed tagħhom imma ħajjithom stess. Kull meta nżur iċ-ċimiterji tal-Commonwealth li għandna f'pajjiżna, meta kont ngħix Ruma jiena u sieħbi Amerikan l-Arċisqof ta' San Francisco. Kull bħal da żmien, kull sena konna nagħmlu pellegrinaġġ fiċ-ċimiterji militari li hemm Fanzio u Nettuno. U tara daw ir-ringieli twal ta' memorjali ta' żgħażagħ 18-il sena, 19-il sena, 20 sena li mietu biex l-Ewropa terġa' ssib il-libertà vera. Kien hemm ukoll ċimiterju tal-Ġermaniżi mhux il-bogħod minn Nettuno. Qatt ma rnexxinna mmorru ma kienet ħolma tagħna li mmorru mbagħad ma stajniex nibqgħu nagħmlu daw il-pellegrinaġġi. Imma dawk ukoll kienu żgħażagħ. Dawk ukoll obdew l-ordnijiet ta' fuq. Ħallsu l-ogħla prezz. Ħajjithom, taw ħajjithom. U aħna ma nistgħux ninsew las-sagrifiċċju tagħhom u lanqas it-tagħlima li jagħtuna mis-silenzju tal-qabar tagħhom. Għax quddiem il-qabar tagħhom aħna li qed nagħtu ħajjitna s-soċjetà irridu ngħidu forsi mhunix semmut fil-qadi ta' dmir tiegħi. Imma bliema motivazzjoni qiegħed nidħol għal din il-vokazzjoni. I would like to greet the members of the diplomatic corps and offer a summary of what I've said in Maltese. The gospel that you've heard proclaimed also in English has two moments which are very important
and I find a very important also link between the first two. The first one is some sayings of Jesus that criticize the clergy in very harsh terms. And he criticizes clergy who use their mission in the community to make money, seek prestige, and don't really serve the people. They are hypocrites who only use religion and the service to the community as a facade. But these very strong words of Jesus can also apply to people who give their life or dedicate their life to the service of the community, to the state, to politics, to community service. They are also tempted to use their status to make money or for prestige. The words of Jesus purify our motivations. But in the second part of the gospel, Jesus talks about a widow. He had a soft spot for widows because his mama was also a widow at the time when he, during his public ministry, was saying these words and noticing these people. He met the widow of Nain who was crying for her dead son, and he gives back her son to her because her livelihood depended on the work of her son. And Jesus knew that he had to stop working as a carpenter to start his ministry. It was only 3 years long because then we crucified him, but she had to live through the support of their extended family. But he notices a poor widow who goes to the treasury of the temple and gives 2 mites, 2 small coins, the value of a penny. And he says, she has given more than all the rest put together. And when we stand before the memorial of the fallen, the memorial of the dead who gave their life for country, for freedom, in obedience to the state, we are honoring the memory of people who did not give of their own extra, but gave their lives. And the memory should motivate us who are working for the community to purify our motivations, not to seek money or prestige, but to be truly of service. I used to visit the Commonwealth cemeteries in Anzio and Nettuno, and there are cemeteries also for the German and German-speaking soldiers who are on the other side. All young men, 18, 19, 20s. And you stop in silence because they are known to God, but they are known to Him as people who gave their lives. And so we should work for a just society, for peace, in honor of their memory, but also learn from today's gospel that it is not what you give, but how you give it, and the love you put in your ministry and your generous service to the state, and certainly those who laid their life for their country and for our freedoms that we enjoy today, merits our memory and our honor because they have given all they could give, their lives, and that's more than we can give or put together. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien.
Alla min Alla, daw min dawl, Alla veru min Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna, u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza, u tela s-sema u jqgħed fuq l-emin tal-Missier, u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel mill-ħajjin u mill-mejtin, u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-Missier u mill-Liben, li hu meqjum u mweġġa flimkien mal-Missier u mal-Liben, u li tkellem b'fom il-profeti. U fi Knisja waħda, Quddiesa, Kattolika, Apostolika, nistqar mawdija waħda l-maħfra ta' dnubiet, u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Alla iħares lejn iċ-ċokon tal-qaddija tiegħu u jilqa' bil-qalb l-offerta tal-umli. Għalhekk fiduċja nerfgħu lejh it-talba tagħna. Għati lill-Knisja tiegħek id-don tas-sempliċità evanġelika li tkun sinjal li fik biss issib kull ġid. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sawwab f'wulidek il-kapaċità li joffru ħajjithom għal qadi taħuthom mingħajr ma jżommu xejn għalihom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ħu ħsieb lil dawk li ma jemnux biex fihom ukoll tidher ix-xbija tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għamel li aħna li nġbarna hawn għall-qsim tal-ħobs nitalmu nofru ħajjitna ma' dik ta' ibnek f'sagrifiċċju li jogħġob lilek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejjew nitolbu għall-irwieħ tal-membri tal-Forzi Armati u ta' membri oħra kostitwiti li ħallew ħajjithom fis-servizz tal-Istat. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħu fis-slim. Missier ħanin, il-qattalba li ressaqnilek fidi sħiħa u għamel li l-art qatt ma tċaħħadna mill-frott tagħha, hekk li l-ġid li tatina jorbtilna qalbna dejjem iżjed mal-ġid li ma jintemx. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li għajxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem.
Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares bis-sliem mulej lejn is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek biex naqelgħu b'tiba qaddisa l-frott tal-passjoni ta' ibnek li qegħdin inġeddu f'dan is-sagrament bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħajlu l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Fik aħna ngħixu u nitħarku, fik aħna. U ta' kuljum inħossu fuqna t-tjiba tiegħek. U sa minn issa waqt li għadna f'dan il-ġisem, inti tajtna r-ran tal-ħajja ta' dejjem. Għaliex aħna għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu li bih qajjimt lil Ġesu mill-imwiet. U bih nittamaw li nibqgħu ingawdu għal dejjem il-ġid li ksibna bil-misteru tal-għajt. Għalhekk inrodulek ħajr u flimkien mal-anġli inxandru l-kobor tiegħek waqt li bla għeda intennulek. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati bħal ħobs, ratti l-ħajn, qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi, reġa' rat il-ħajl, tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha, għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U ttaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Charles u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għatil inna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u rinna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowit jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna għal ma naħfri l-minu ħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apposti tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi l-xulxin.
danu l-ħaruf tal, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li ma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejn.
Nitolbu. Issa li tqawwejna mulej bil-ħobs mill-mejda tas-sema, nitolbuk biex din l-ikla ta' mħabba wettaq il-qlub tagħna u tħeġġiġna biex naqdu lilek f'ħutna bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-mulej. Lajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. it-Tifkira